Dan x'kien ola xi ħaġa. Issa drajna li ola kollox minn barra l-pagi u dan fl-aqwa żmien. Hija ħasra li minflok ngħinu lil min qed isiba diffiċli nkomplu nagħmluhom qar. Forsi għas-senjor ma tagħmilx differenza, imma għall-familja li tgħaddi bl-eżatt kollox jgħallem. Huwa dan is-sentiment komuni ta' mijiet ta' persuni li kommentaw fuq l-artiklu li pubblika Net News fl-aħħar sigħat kif il-prezz tal-ħobża Maltija mistenni jiżdied minn nhar it-Tnejn. Dawn il-kummenti tan-nies jaslu wara li reġġa' ola il-prezz ta' tqiq fejn apart il-furnara li huma ferm inkwetati, il-poplu Malti qed jinkwieta wkoll għaliex din mhux l-ewwel ħaġa li għoliet fl-aħħar xhur kif kull ma jmur il-ħajja qed tibqa' tola u l-pagi qed jibqgħu l-istess. Kif spjegaw ħafna, il-ħobża Maltija hija parti integrali mill-ikla ta' ħafna familji u din hi t-tieni żieda fil-prezz tagħha fl-aħħar 3 snin. Dan se jfisser daqqa oħra fuq il-bwiet ta' ħafna, l-aktar ta' dawk l-huma vulnerabbli u l-faxex bl-aktar dħul baxx. Iżda il-Ministri tal-Gvern jibqgħu jinsistu li kollox jinsab taħt kontroll.